Dar il-Mediterran se tkun qed tippreżenta l-ewwel musical tagħha bl-isem Caravaggio the Musical. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet f'Dar il-Mediterran fil-Belt Valletta li fiha ġie spjegat li din il-produzzjoni qed issir wara impenn kbir li ttieħed fi żmien il-pandemija sabiex tiġi organizzata xi ħaġa unika fl-istorja ta' Dar il-Mediterran. Dan il-musical li l-mużika tiegħu hija xogħol Paula Bela, il-lirika ta' Joe Julian Farrugia u d-direzzjoni ta' Malcolm Gallia mhuwiex biss biografija ta' Caravaggio iżda jidħol aktar fil-profond fil-karattru ta' dan il-ġenju artistiku. One News tkellem ma' direttur artistiku ta' Caravaggio the Musical li tkellem dwar l-istil ta' dan il-musical u l-atmosfera li se jkun qed jinkludi. L-istil se jitfadal fuq il-karattru ta' Caravaggio li kien magħruf bħala artist li jgħix fl-estremitajiet. Huwa bniedem interessanti ħafna, bniedem li huwa għandu kif kien Peter kien jgħix da, ġifieri fl-istess stila jkollu dawl u estrem dram, ġifieri da ħajtu hekk kienet filli għaddej minn depression u rabja fejn bniedem isek iġielek tobodu, milli fl-istess ġielet titħassru u joħroġ xogħlijiet li kif literalment kien Peter Langley dar raġel. Ġifieri da kien raġel ta' estremitajiet. Intant iċ-ċermen ta' Dar il-Mediterran Kenneth Spiteri spjega kif din il-produzzjoni se tiġi esportata anke barra minn xtutna sabiex mhux biss twassal produzzjoni ta' livell għoli f'pajjiżi barranin iżda wkoll tirreklama l-kultura Maltija u kif Caravaggio ħalla l-marka tiegħu fuq Malta u l-Maltin. Il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo irremarka l-importanza ta' dan. Aħna qed naraw li nkomplu niddiversifikaw dak kollu li kapaċi jiġbed it-turisti lejn pajjiżna. U m'għandix dubju li ser ikunu ħafna dawk it-turisti li bejn l-20 u l-25 ta' Settembru ser qegħdin jattendu biex jaraw dan il-musical li jista' jitgawda minn dawk kollha li għandhom għall-album ukoll l-istorja ta' Malta. Il-biljetti għal din il-produzzjoni se jkunu disponibbli fuq is-sit showshappening.com.